Udjenza Ġenerali tal-Papa Franġisku l-Erbgħa 26 ta' Jannar 2022. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Eżies ħuti, l-għodwa tajba. Illum nixtieq nieqaf fuq il-figura ta' San Giuseppe bħala bniedem li joħlom. Fil-Bibja, kif ukoll fil-kulturi tal-popli tal-qedem, il-ħolm kien meqjus mezz li permezz tiegħu Alla juri lilu nnifsu. Il-ħolm jissimbolizza l-ħajja spiritwali ta' kull wieħed u waħda minna, dak l-ispazju ġewwieni li kull wieħed msejjaħ jieħu ħsieb, fejn Alla jurina min hu u spiss ikellimna. Imma rridu ngħidu li ġewwa fina ma hemmx biss il-leħen ta' Alla, hemm tant ilħna oħra. Ngħidu aħna l-ilħna tal-biżgħat tagħna, l-ilħna tal-esperjenzi li moddija, l-ilħna tat-tagħmiet, u hemm ukoll il-leħen tal-ħażin li jrid iqarraq bina u jgerfixna. Allura importanti jirnexxielna narfu l-leħen ta' Alla qalb l-ilħna l-oħra. Giuseppe jurina li jaf irawwem fih is-skiet meħtieġ u fuq kollox jieħu d-deċiżjonijiet it-tajba quddiem il-kelma li Alla jlissinlu fil-qalb tiegħu. Nagħmlu sew illum jekk nerġgħu naqbdu l-erba' ħolmiet li nsibu fil-Vanġelu u li għandhom lilu bħala protagonista biex nifhmu kif għandna nġibu ruħna quddiem ir-rivelazzjoni ta' Alla. Il-Vanġelu jirrakkontalna 4 ħolmiet ta' Giuseppe. Fl-ewwel ħolma, l-anġlu jgħin lil Giuseppe isolvi l-għawġ li jiġi fuqu meta jsir jaf bit-tqala ta' Marija. Giuseppe bin David, xejn la tibża tieħu għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fiha ġej mill-Ispiritu Santu. Hi se jkollha iben u int issemmih Ġesu, għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. U t-tweġiba tiegħu kienet immedjata. Giuseppe meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Ħafna drabi l-ħajja tqegħdilna qudiemna sitwazzjonijiet li ma nifhmux u li jidhru bla soluzzjoni. F'dawk il-mumenti li nitolbu ifisser inħallu lil mulej jurina l-aħjar ħaġa li għandna nagħmlu. Fil-fatt, ta' spiss ikun it-talb li jwellet fina l-intuizzjoni ta' kif għandna nagħmlu biex noħorġu minnhom, kif nistgħu insolvu dik is-sitwazzjoni. Eżies ħuti, il-mulej ma jħalli qatt li tinqalab problema mingħajr ma jagħtina wkoll l-għajnuna meħtieġa biex inħabbtu wiċċna magħha. Ma jixħitniex hemm fil-forn waħedna, ma jixħitniex qalb il-bejjem. Le, il-mulej meta jenna naraw problema jew jikxfilna problema, dejjem jagħtina l-intuizzjoni, l-għajnuna, il-preżenza tiegħu biex noħorġu minnha biex insolvuha. It-tieni ħolma li biha Giuseppe rċieva rivelazzjoni tasal meta l-ħajja tat-tarbija Ġesu kienet fil-periklu. Il-messaġġ kien wieħed ċar. Ħu miegħek lit-tifel u l-ommu u aħrab lejn l-Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jien, għax Erodi se jfittex lit-tifel biex joqtlu. Giuseppe bla ma qagħti tella u jniżżel qobda. Giuseppe qam, ħamiegħu lit-tifel u l-ommu bil-lejl u telaq lejn l-Eġittu u baqa' hemmhekk sal-mewt ta' Erodi. Fil-ħajja lkoll nagħmlu esperjenza ta' perikli li jgħeddu l-eżistenza tagħna jew dik ta' min inħobbu. F'dawn is-sitwazzjonijiet li nitolbu jfisser nisimgħu dak il-leħen li jista' jnibbet fina l-istess kuraġġ ta' Giuseppe biex inħabbtu wiċċna mad-diffikultajiet mingħajr ma nċedu. Fl-Eġittu, Giuseppe jistenna mingħand Alla s-sinjal biex jista' jerġa' lura d-dar. U huwa proprju dan il-kontenut tat-tielet ħolma. L-anġlu rieħ li kienu mietu dawk li rridu joqtlu lit-tifel
u ordnalu jitlaq b'Marija u Ġesu u jirritorna f'art twelidu. Giuseppi qam ħamijaw lit-tifel u l-ommu u mar fl-art ta' Iżrael. Imma proprju waqt il-vjaġġ lura, billi sama li fil-ludija kien qiegħed isaltan Arkelaws flok Erodi missieru, baża jmur hemm. U hawn għandna r-raba' rivelazzjoni. Fuq twissija li kellu fil-ħolm, telaq lejn l-inħawi tal-Galilija u mar joqgħod f'belt jisimha Nażaret. Il-biża' wkoll jagħmel parti mill-ħajja u anki dan għandu bżonn tat-talb tagħna. Alla mhux iwedna li mhu ħajkollna qatt biża', imma li bl-għajnuna tiegħu dan mhux se jkun il-kriterju tad-deċiżjonijiet tagħna. Il-qawwa tat-talb tixħed dawl fuq is-sitwazzjonijiet mudlama. Bħalissa qed naħseb f'tant persuni li jħossuhom mafġa taħt it-toqol tal-ħajja u la qed jirnexxielhom jittamaw u lanqas jitolbu. Ħajjejnhom San Giuseppe biex jinfetħu għad-dialogu ma' Alla, biex jerġgħu jsibu d-dawl, il-qawwa u s-slim. U qed naħseb ukoll fil-ġenituri quddiem il-problemi tal-ulied. Ulied b'tant mart, l-ulied morda, anki b'mart permanenti. Kemm tbatija hemmhekk. Ġenituri li jaraw orjentamenti sesswali differenti f'uliedhom. Kif ħajamlu u jsieħbu lil uliedhom u ma jinħbewx wara atteġġjament ta' kundanna? Ġenituri li jaraw lil uliedhom jitilqu, imutu b'marda u anki din iżjed kera u naqrawha ta' kuljum fil-ġurnali, tfal li jagħmlu xi ħmerija u jispiċċaw f'xi inċident bil-karozza. Il-ġenituri li jaraw lil uliedhom jibqgħu lura fl-iskola u ma jafux x'jaqbdu jagħmlu. Tant problemi tal-ġenituri. Rridu naraw kif se ngħinuhom. U lil dawn il-ġenituri ngħidilhom la tibżawx. Iva, hemm tbatija, ħafna. Imma raw ftit kif solvihom il-problemi Giuseppi u jitolbu lil Giuseppi jgħinkom hu. Imma li tikkundanna lil ibnek iġibuli qalbi tikka lili. Dan kont narah fi Buenos Aires, meta kont inkun fuq tal-linja u ngħaddi minn quddiem il-ħabs. U nara r-ringiela ta' nies biex jidħlu jżuru l-ħabsin. U kien ikun hemm l-ommijiet hemmhekk, qalbi kienu jġibu ili tikka. Quddiem il-problema ta' iben li żbalja, spiċċa l-ħabs. Ma kinux jitilquh waħdu, imma kienu jagħmlu wiċċhom u jmorru ħdejh. Dak kuraġġ. Kuraġġ ta' missier u ta' omm li jakkumpanjaw dejjem lil uliedhom. Dejjem. Nitolbu lil Mulej jagħti lil missierijiet kollha u lill-ommijiet kollha dan il-kuraġġ li ta' lil Giuseppi. U mbagħad nitolbu lil Mulej jgħinhom f'dawn il-mumenti. Imma t-talb qatt ma hu ġest astratt jew intimistiku, kif iridu jagħmlu dawk il-movimenti spiritwalistiċi iżjed injostiċi mill-insara? Le, mhuwiex hekk. It-talb hu dejjem indissolubilment marbut mal-imħabba. Huwa biss meta mat-talb naqdu l-imħabba
l-imħabba għall-ulied fil-każ li semmejt issa jew l-imħabba għall-proxmu li jirnexxielna nifhmu l-messaġġi tal-mulej. Giuseppe kien jitlob, jaħdem u jħobb. 3 wejjeġ sbieħ għall-ġenituri: jitlob, jaħdem u jħobb. U għalhekk irċieva dejjem il-meħtieġ biex seta' jaffronta t-tiġrib tal-ħajja. Ejjew nafdaw fih u fl-interċessjoni tiegħu. San Giuseppe, int il-bniedem li joħlom, għallimna nerġgħu nfittxu l-ħajja spiritwali bħala l-post ġewwieni li fih Alla jurina lilu nnifsu u jsalvana. Tajjar minn moħħna kull ħsieb illi t-talb huwa għal xejn. Għin lil kull wieħed u waħda minna biex nikkorrispondu ma' dak li l-mulej qed jurina. Ħajkunu r-raġunamenti tagħna mdawla mad-dawl tal-Ispirtu, il-qalb tagħna mħeġġa mill-qawwa tiegħu u l-biżgħat tagħna salvati mill-ħniena tiegħu. Amen. Sua misericordia. Amen.